Matul l-istorja ta' Malta, anki fi żmien tal-Kavallieri ta' San Ġwan, l-industrija tal-kostruzzjoni dejjem kellha rwol ċentrali fl-iżvilupp tal-ekonomija tal-Gżira żgħira tagħna. Armati bi ftit riżorsi, l-industrija bbażat il-kisbiet tagħha fuq il-ġebla Maltija, il-ħiliet tal-ħaddiema Maltin u l-kuraġġ tal-imprendituri Maltin. Irrispettivament mill-importanza kbira tal-industrija, il-partijiet interessati għal sekli sħaħ kienu maqsuma bl-ebda opportunità xierqa ta' komunikazzjoni. Ta' aktar tħassib kien il-fatt li dawn il-partijiet interessati ma kellhomx min seta' jitkellem f'ishomhom ma' dawk li jfasslu liġijiet u l-amministraturi tal-pajjiż. Sakemm, f'Settembru tal-2010 dan kollu nbidel. Kien żmien storiku fejn ħadd qatt ma basar li l-MDA mhux biss issir waħda mill-ikbar assoċjazzjonijiet f'pajjiżna, iżda ġabet magħha suċċessi kbar u bidliet radikali, speċjalment fejn jidħlu inċentivi għall-industrija. F'din l-iskeda ġdida ta' Proprjetà Malta, se nibdew billi nixħtu dawl fuq l-istorja tal-assoċjazzjoni u dak kollu li tagħmel l-MDA b'tant suċċess li huwa vitali għas-settur tal-proprjetà u l-kostruzzjoni. Lura fl-2010, is-Sur Sandro Ketkuti kellu ħolma. L-għan tiegħu kien li jlaqqa flimkien il-partijiet interessati tal-industrija tal-kostruzzjoni, kemm jekk huma żviluppaturi, kontratturi, sidin tal-barrieri, aġenziji tal-proprjetà, individwi li joperaw negozji tal-kiri, kif ukoll dawk li jipprovdu enerġija rinnovabbli u soluzzjonijiet tekniċi oħra. B'dan il-mod twieldet il-Malta Developers Association. Is-Sur Sandro Ketkuti kellu l-appoġġ sħiħ tal-perit Michael Falzon, li fil-passat kien Ministru tal-Awtorità tal-Ippjanar f'pajjiżna. It-twemmin tagħhom sa mill-bidu tal-assoċjazzjoni kien li l-industrija jixirqilha u kellha bżonn rwol prominenti fost is-setturi l-oħra li jmexxu l-ekonomija Maltija. Ketkuti u Falzon kienu fuq quddiem biex din il-ħolma ssir realtà u wara ħafna xogħol u sagrifiċċji l-assoċjazzjoni iffjorixxiet. Jiena meta kont kif fil-fatt kulħadd kien jaf kont spiċċajt mill-politika u kont prattikament irtirajt għalkemm jien kont bħajt kommentatur politiku nikteb fil-gazzetti. Kont sirt naf il-Sandro Ketkuti. Sandro Ketkuti kien għamel żmien il-kap tas-sezzjoni tal-developers fiħdan il-GRTU. Mbagħad kien hemm żewġ issues bejn Sandro Ketkuti u l-GRTU. Waħda kienet issue personali ma' Vince Farrugia, xew kien idħol fil-mertu. Imma kien hemm issue oħra li kienet tikkonċerna il-negozju tal-iżviluppaturi għaliex il-GRTU kienet qed titlob il-gvern biex ikompli jestendi iż-żmien ta' meta kienet tapplika il-kera protetta tal-ħwienet u tal-postijiet kummerċjali. Naturalment, il-developers ma kienu jaqblu minna di għax jekk jibnu post u jikruħ bħala ħanut, dana se jkunu qegħdin jikkompetu ma' postijiet illi huma sussidjati indirettament minħabba li kienet il-kera tkun baxxa u fuq din ix-xju żgur kien hemm kwistjoni ta' noqqas taqbil. Minkejja bidu wiebes, l-assoċjazzjoni komplet tikber. L-er u l-pedament tal-organizzazzjoni huma l-membri tagħha li iktar ma jgħaddi żmien qed tkompli tikber mingħajr xkiel. Dan il-fattur waħdu jirrikonoxxi l-professjonaliżmu, id-dedikazzjoni u l-viżjoni b'saħħetha li għandha din l-assoċjazzjoni għall-futur tal-industrija. Il-Malta Developers Association twildet f'perjodu ta' taqlib ekonomiku u politiku
Iċ-ċirkostanzi ta' dak iż-żmien fissru li l-industrija tal-kostruzzjoni ma kienx għaddejja minn wieħed mill-ifjer mumenti tagħha. Madankollu, permezz ta' kunsill dedikat, din l-assoċjazzjoni xorta fjorixxiet sakemm saret punt ta' referenza f'pajjiżna. Malta kellna reċessjoni, attualment kienet ir-reċessjoni fl-Ewropa kollha, u f'Malta ħassejna l-effetti tagħha kemm biex inkunu fair, iridu jgħidu l-gvern ta' dak iż-żmien kien irnexxielu inaqqas ħafna minn dawn l-effetti ħżiena tal-reċessjoni, però ovvjament ma konniex qed nifjorixxu. U ħassew il-developers ħassew illi kellhom jaraw se jagħmlu. U kif kien qal Lisandro, issa l-mument li s-sirada għax bħalissa iktar inkwethom il-futur ta' x'se jiġri mill-iżvilupp milli joqogħdu jimpikkaw jiġġieldu bejniethom għax ħafna drabi qegħdin jikkompetu għall-istess biċċa ħobs jew għall-istess xogħol. U għalli talabni biex insir president ta' di, għatlu jekk inti tiġbor 50 ruħ jiena nsir, u mbagħad għatlu mhux iktar minn sentej, to set it up and start moving along, insomma. U fil-fatt Sandro nexxielu jiġbor 100 fil-bidu, ġifieri ħafna iktar milli kont nimmaġina jien. U fil-fatt mbagħad kondhom 3 snin iktar milli sentej. U mbagħad wara 3 snin għatlhom issa il-ħin tiegħi iżab, jiena issa xogħli kien li biex nara li l-istruttura jkollha xi tip ta' forma u jkollha vuċi tispjega lin-nies u lill-midja għaliex kien hemm bżonna laqda tal-żviluppaturi. U fil-fatt ukoll konna dejjem ngħidu u naħseb għadha żomma tal-lum illi il-kwistjonijiet partikolari ta' xi membru tal-developer, ġifieri jekk developer għandu kwistjoni ma' dak u ma' ieħor fuq xi proġett, il-għaqda tad-developers ma kienx qiegħda biex tgħin id-developers f'xi proġett partikolari. Kienet biss tgħin id-developers fil-prinċipji, fil-policies li jubża l-gvern, fil-policies dwar it-taxxazzjoni, fil-policies tal-Planning Authority, dejjem konna ngħidu aħna rridu kulħadd level playing field. Illi kulħadd huwa fuq l-istess binarju, u mbagħad minnu kapaċi, minnu iktar intelligenti jimxi l-qudiem bil-kapaċità tiegħu. U fil-fatt irnexxiet. Kien mument kif għadt illi kienu qegħdin jibżgħu mir-reċessjoni u fil-fatt irnexxiet. Is-sħubija tal-assoċjazzjoni tinkludi imprendituri li flimkien jimpjegaw eluf ta' nies, kif ukoll individwi li jaħdmu għal rashom li jwettqu proġetti żgħar ta' kostruzzjoni li kollha fehmu l-konċett ta' saħħa fin-numri. Mill-bidu nett, l-MDA femet il-ħtieġa għal bidla drastika, b'mod partikolari fil-mentalità li kien hawn sa dak iż-żmien li jinżamm l-status quo anke jekk il-bidla tippremja lill-industrija bi kwalità aħjar. Fost dawn il-bidliet, introduċiet inċentivi li bnew il-fiduċja fost dawk involuti f'kull forma ta' negozju fl-industrija. Naħseb billi fil-fatt irnexxiet u l-MDA kienet suċċess propju għaliex għadet attenta li ma tidħolx fi kwistjonijiet partikolari ta' xi applikant għal Planning Authority u kif il-Planning Authority kif tittrattaħ. Imma daħlet kwistjonijiet li applikaw għal kulħadd. Per eżempju, waħda mill-affarijiet li kienet ovvja u ċara illi inti meta tapplika għal ċertu bini, il-Planning Authority tkun trid garanzija tal-bank. Issa, dana meta jkun wieħed applikazzjoni ta' wieħed waħda, tagħmel garanzija tal-bank fuq ċertu ammont. Issa meta jkollok l-istess developer għandu numru ta' applikazzjonijiet, allura rridna sistema biex il-Planning Authority jkollu rolling account u il-flus li id-depożita l-garanzija ma jkunx garanzija għal kull proġett. Di xi ħaġa li kienet tgħin lid-developer u xi ħaġa wkoll il-Planning Authority ma kienx se teffettwa b'mod negattiv u fil-fatt wasalna biex issir dis-sistema għal dawk kollha illi jkollhom iktar minn applikazzjoni waħda quddiem il-Planning Authority. Da mhux nistemu ċar. Mal-Planning Authority ma konniex niddiskutu il-proġett tat-talib developer jekk irid 10 jew 6 solari, dawk mhux il-mansjoni tal-MDA. Jekk fil-interpretazzjoni tal-policies, dik l-area
għandu xikun hemm 6 jew 7 jew kullum kien dik kwistjoni oħra. Imma mhux qed tikkustjona mal-Planning Authority fuq proġetti individwali. Għax malli tagħmel hekk fuq proġetti individwali naħseb kienet tirrokka l-MDA. Dak kien il-parir tiegħi u naħseb illi għadha timxi bl-istess prinċipji. Bl-appoġġ tal-membri tagħha, l-MDA bdiet tressaq numru ta' proposti lill-Gvern ta' dak iż-żmien sabiex tistimula tkabbir u titjib. Il-ħidma tal-MDA bdiet tħalli l-frott mill-bidunet. Għalkemm iffaċċata b'xettiċiżmu fl-ewwel snin, l-assoċjazzjoni bniet il-kredibilità tagħha tul it-triq sal-punt fejn tinsab illum. Il-vuċi naturali tal-industrija li ġabet il-fema ta' kulħadd biex tikkonsulta u tippromovi diskussjoni ma' stakeholders oħra. L-ewwel in-nies ma femux x'kien l-iskop tal-MDA. Kienu jaħsbu l-MDA hija organizzazzjoni li trid il-developers ikomplu jagħmlu li jridu, kif jgħidu, li jridu dejjem iktar jollu l-bini, jridu iktar għalihom mhux interesshom ħadd ieħor, mentri mhu veru xejn kienet hekk għax kien l-MDA issa tittim il-differenza bejn kif kienet taħsibha l-MDA u kif jaħsbuha ċerti membri tal-MDA individwali. ċerti membri tal-MDA individwali kienu biss moħħhom fihom infushom. U jekk hemm regolament li qed titellifhom il-flus u qed titellifhom il-ħin jippruvaw jiskartawh. Mentri l-MDA ma kienx tajt hekk. L-MDA kienet tajt ir-regolamenti li huma tajbin għandu jobbligom kulħadd, fejn hemm regolamenti li qed jagħmel l-inkwiet jew mhux qed naqblu miegħu, ejja ħa niddiskutu mhux ngħidu l-membri biex ma jagħtux kasu, niddiskutu mal-Planning Authority u mal-Gvern kif jista' isir u jitbiddel jekk hemm bżonn jinbidel. L-MDA issa hija sinonimu ma' numru ta' skemi ta' suċċess li kkontribwew għat-tisħiħ tal-ekonomija Maltija. L-iskemi huma varji u mfassla bir-reqqa biex jappoġġjaw id-diversi setturi li l-assoċjazzjoni taħdem magħhom. Fosthom, l-iskema tal-eżenzjoni fuq it-taxxa tal-boll għal min jixtri proprjetà l-ewwel darba. It-tnaqqis fit-taxxa tal-liħ kapitali fuq il-beħ tal-proprjetà. Kif ukoll inċentivi biex titnaqqas il-burokrazija. Dawn l-iskemi ġabu l-fiduċja li tant kienet meħtieġa għall-industrija u l-partijiet kollha li jiffurmawha. L-MDA għajmet interessa biex proprjetajiet vojta jiġu rranġati u jkunu jistgħu jinkrew fejn it-taxxa tinżel għal 15% minn 35%. L-iskemi taw spinta qawwija lil membri tal-assoċjazzjoni, mhux biss għalihom infushom, iżda wkoll fil-kapaċità tagħhom li jinvestu u jixprunaw l-ekonomija Maltija. Tkellimna mal-Gvern fuq affarijiet fuq tassazzjoni. L-ewwel idea tal-MDA kienu daħlu fis-seħħ f'wieħed mill-aħħar budgets tal-Gvern ta' Dr. Gonzi. Jiġifieri kienu diġà kienna suġġerimenti li nataw lill-Gvern għat-tassazzjoni, speċjalment kif isir it-tassazzjoni fuq il-beħ tal-proprjetà u sitwazzjonijiet oħra, pereżempju fuq tassazzjoni għal first time buyers. Il-first time buyers ikollhom vantaġġ ħanajdu hekk fuq ħadd ieħor fit-tassazzjoni. Mhux min ibih jkollu l-vantaġġ, min qed jixtri f'dak każ. Però kienet taf l-MDA li bdew it-tip ta' vantaġġi għal min irid jixtri xorta se jiżdied il-volum tax-xogħol u tan-negozju. Kenna wkoll suġġerimenti dwar it-tassazzjoni ta' areas fejn huma urban conservation areas, jiġri postijiet fl-antik fejn ma tantx tista' twaqqa' kollox u tibni il-ġdid,
fej inti għandek spejjeż ta' xejn differenti milli kieku waqgħet kollox u bnejt mill-ġdid u allura jkun hemm tassazzjoni vantaġġuża fis-sens li tħallas inqas taxxa fil-proprjetà f'dik is-sitwazzjoni, eċċetera. Dak kienu kollha suġġerimenti li ħareġet bihom l-MDA u ġew aċċettati mid-diversi amministrazzjonijiet u mid-diversi ministri tal-finanzi li kien hemm kemm ilha li twaqfet l-MDA. L-MDA jiġifieri ħadmet dejjem fil-prinċipji ġenerali. Qatt ma ħadmet tiġġieled favur xi proġett X tat-tali wieħed. Jekk kien hemm xi ħansi ġieli kelmet kontra, mhux il-proġetti, kelmet kontra ċerti deċiżjonijiet li tieħdhom il-gvern, illi trasferixxi art u proprjetà tal-gvern lil developer li seta' kien anki membru tal-MDA u dan developer kien se jieħu vantaġġ għaliex hu ħajħu l-art tal-gvern birħis. Allura meta qed tiġi jikkompeti ma' developer ieħor li l-art il-proprjetà xtra mill-privat u xtra mill-prezzoli, allura kien se jkun hemm din l-uneven playing field again. Again, l-MDA dejjem sostni li m'għandux il-gvern ibih proprjetà b'mod li tkantur irħisa illi min jixtrija se jkollu vantaġġ fil-kompetizzjoni ma' min qed jiżviluppa l-art privat. L-MDA kienet ta' qoddim net sabiex tintroduċi bidliet fuq il-mod ta' kif topera l-industrija. Introduċi tal-ewwel darba f'pajjiżna is-Safe Neighborhood Watch li tant kienet suċċess li waslet li l-gvern idaħħalha liġi għal kull min jopera fl-industrija. Ir-riżultati tal-ħidma tal-assoċjazzjoni illum huma stat ta' fatt li kulħadd jista' japprezza. Permezz tal-idejati ġenerati mill-MDA, Malta għaddiet minn perjodu ta' investiment qawwi u riġenerazzjoni ekonomika li kien ilu ma jidher għal numru ta' snin. U baqgħet tiġġieled jien naħseb illi dik kienet is-sigriet li tiġġieled fuq il-prinċipji, mhux fuq il-permess tat-tali jew fuq in-noqqas ta' permess tat-tali ta' ħadd ieħor. Illi tiġġieled fuq il-prinċipji ta' ppjanar u li tinsisti li l-prinċipji japplikaw għal kulħadd. Sabiex l-MDA tkompli fit-triq ta' tkabbir tagħha u teqpa' vuċi b'saħħitha u diversifikata, evolvit bil-vuċi tal-imprendituri tal-industrija tal-kostruzzjoni għall-umbrella USA li llum tgħaqqad lil dawk kollha konnessi mal-industrija u l-ekonomiji ġodda kollha li jirriżultaw minnha. Naturalment wara li spiċċajt laħaq floki Sandro Ketkuti, taħt Sandro Ketkuti l-MDA baqgħet tikber, baqgħet tifjorixxi. Illum għandhom sezzjonijiet differenti, laqas kont naħlom bihom, jien li kien konna sezzjonijiet differenti tal-estate agents, tan-nies li jagħmlu finishing, tan-nies li kontratturi ġifieri mhux tal-bini ma' kontratturi tal-finishings, eċċetera, eċċetera, ta' diversi branki li huma involuti fil-kostruzzjoni, komplet tikber, naħseb jiena mill-istajt tajthom bażi fuq xi jaħdmu u prinċipji li għandhom jibqgħu żommu magħhom, ma sakemm fl-opinjoni tiegħu mhux għax tajthom jien il-prinċipji huma dak li derli u li anke huma qablu li jkun l-aħjar biex l-assoċjazzjoni tkun rispettata fil-fatt ġew adottati mill-MDA. Fil-fatt waħda mill-affarijiet fil-bidu li għamilna kienet li għamilna kodiċi ta' etika għal developers. Issa min jgħidaw mhux veru għandhom kodiċi ta' etika, imma aħna kellna każi fejn ħadna passi kontra membri li ġew akkużati li kissru kodiċi tal-etika. Fil-fatt jittieħdu passi u nippruvaw nikkontrollaw is-sitwazzjoni. Ħafna drabi nippruvaw jużaw il-kelma tajba biex dak li jkun jaġixxi b'mod kif għandu kif hu mistenni jaġixxi u naħseb din politika baqgħet għaddejja anki ħafna wara li spiċċajt jien.
it-twaqqif ta' sottokumitati, ferat u sezzjonijiet li jirrappreżentaw diversi aspetti tal-industrija jifisser li l-ħtiġijiet speċifiċi ta' dawn is-sezzjonijiet jibqgħu jiġu ġestiti u trattati b'mod xieraq u kontinwu. L-iżviluppaturi, il-kuntratturi, is-sidien tal-barriri, is-sidien tal-kera, l-aġenziji tal-proprjetà, in-negozji tal-enerġija rinnovabbli u t-taqsima teknika kollha għandhom forum tagħhom stess li jiffoka fuq l-isfidi u viżjonijiet speċifiċi tas-sezzjoni rispettiva. Dan wera li kien utli u effiċjenti ħafna. Biex insemmu eżempju wieħed biss, it-taqsima li tirrappreżenta l-sidien tal-barriri qed taħdem mod attiv biex tindirizza l-ħtieġa tal-industrija li ssolvi l-kwistjoni tar-rimi tal-iskart, kif ukoll dwar il-ħtieġa li tinstab soluzzjoni fattibbli għar-riċiklaġġ tal-materjal tal-kostruzzjoni b'mod effettiv u effiċjenti. L-ispinta kontinwa tal-MDA għall-innovazzjoni irriżultat fl-introduzzjoni tal-iskema tal-viċin aktar sikur. Din l-inizjattiva kellha lan nitqajjem kuxjenza dwar id-drittijiet u responsabiltajiet tal-individwu kif ukoll li tistabbilixxi prattiċi ta' viċinat aħjar bejn l-industrija tal-kostruzzjoni u dawk li jgħixu ħdejn is-sit tal-kostruzzjoni. U b'hekk tagħtihom aktar serħan il-moħħ. L-iskema hija eżempju perfett tal-mod kif l-MDA qed tħares lil hinn mill-interessi biss tal-membri tagħha, għax lan tagħha kien li ssir organizzazzjoni aktar miftuħa u inklusiva.